Id-diskussjonijiet dwar il-Kostituzzjoni m'għandhomx ikunu mtabna mill-partiti politiċi u għandhom isiru fi spiritu liberu filwaqt il-politiċi m'għandhomx ikunu huma li jaslu għal konklużjonijiet. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tlieta wara nofsinhar iltaqa' mal-Kumitat għall-Arfin tal-Kostituzzjoni Maltija. Appella biex l-ewlieni tat-tiġdid kostituzzjonali ikun li relevanza tal-Kostituzzjoni tkun mifhuma minn kulħadd inkluż it-tfal. Il-Prim Ministru saħaq ukoll li l-Kumitat m'għandux jiddejjaq ikun kontroversjali u jistaqsi mistoqsijiet dwar affarijiet li kien sar bil-fuqhom snin ilu. Iżid jgħid li d-diskussjoni għandha tikkonċerna wkoll ix-xogħol, id-drittijiet, il-libertajiet u d-dmirijiet ta' kulħadd kif ukoll tagħmel enfasi fuq il-politika barranija. Iċ-Chairman Franco De Bono tkellem dwar l-ewlieni tal-istess kumitat, jiġifieri dak li jisseddaq l-għarfien tal-Kostituzzjoni li hija parti mill-identità Maltija. U semma kif dan għandu jsir fil-kuntest ta' riforma kostituzzjonali fost oħrajn permezz tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. De Bono żied jgħid li l-Kumitat qed jaħdem ukoll fuq sit elettroniku iddedikat tat-tfal. Fisser kif l-irwol tal-Kumitat għandu jitwessa billi jipparteċipa fi kwistjonijiet bħal tal-lingwa u l-awtonomija tal-Parlament.